Il-Financial Intelligence Analysis Unit ammettiet li setgħu għamlu biċċa xogħol aħjar rigward Pilatus Bank. F'intervista mal-ġurnal The Malta Independent on Sunday, l-FIAU insistiet li l-Bank Pilatus kien ta' sfida partikolari, iżda ammettew li lura fl-2016 kellhom iwettqu supervizjoni ferm aħjar fuqhom. Dan kollu wara li l-investigazzjoni tal-Awtorità Bankarja Ewropea sabet diversi żbalji ġenerali u hekk deskritti bħala sistematiċi fejn kellhom x'jaqsmu mad-direttivi tal-FIAU dwar ħasil tal-flus rigward dan il-bank li tantilu fuq il-sin in-nies. Minkejja l-eżitu ta' din l-investigazzjoni, l-FIAU baqgħu jinsistu li m'hemm l-ebda dispjaċir li Pilatus Bank qatt ma ġie sanzjonat. Fir-rapport li BA spjegat li kien hemm tħassib serju dwar in-nuqqas kbir ta' dokumentazzjoni li kien hemm l-ewwel darba li uffiċjali tal-FIAU marru jinvestigaw. Dan hekk kif ċertu dokumenti nieqsa lura f'Marzu tal-2016 spuntaw ftit xhur wara. L-FIAU insistew li fl-ewwel żjara tagħhom fil-bank innutaw li kien hemm nuqqas ta' dokumentazzjoni dwar kemm għandhom flus il-klijenti, minn fejn ġejjin dawn il-flus u lejn fejn kienu għaddejjin il-flus. Dan ifisser li suppost f'dan il-waqt wieħed diġà kellu jqajjem id-dubi u suspetti u jinvestiga. Sussegwenti għal-rapport tal-BA l-FIAU saħħu li fix-xhur li ġejjin se jkunu qed jaħdmu fuq id-difetti elenkati mill-Awtorità Ewropea. Madankollu ammettew li setgħu żammew għajn aktar miftuħa fuq il-Bank Pilatus. Fid-dawl ta' dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li filwaqt li n-nies qed jaraw żidiet fil-prezzijiet, l-Aġenzija Internazzjonali Standard & Poor's irrevediet l-isfel ir-rata tas-settur bankarju f'Malta. Adrian Delia qal il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna għandu jġorr ir-responsabilità politika ta' dawn in-nuqqasijiet u jirriżenja. Barra minn Malta, meta jkunu taħarsu lejna u jaraw illi aħna dawk li huma ir-regolamenti li huma ovvji għal kulħadd, l-istituzzjonijiet illi huwa ovvju għal kulħadd illi jridu jaħdmu b'ċertu mod. U l-Gvern jarmihom, jinsihom, ma jagħtix każhom, jinjurhom, dak ħajkollu l-konsegwenzi meta nkunu qed inħarsu iktar fit-tul. Hija responsabilità tal-Gvern, partikolarment meta għandu din is-saħħa f'idejh, illi jaġixxi b'mod responsabbli. Adrian Delia ddikjara li jekk il-Ministru Cicluna se jibqa' ma jirriżenjax, din ir-responsabilità għandu jġorra l-Prim Ministru għaliex il-Gvern mhux qed jieħu deċiżjonijiet illi hemm bżonn biex jissalvagwardja l-impjiegi fis-settur bankarju u tas-servizzi finanzjarji.